Il-ħadd kien żvelat kif l-ex backbencher Laburista Silvio Grixxi qed jissemma bħala l-persuna li għal snin sħaħ għen lil mijiet ta' nies sabiex jirċievu benefiċċji ta' diżabilità li ma kinux intitolati għalihom, flus li daħlu fil-but tagħhom kull xahar b'mod fraudolenti. It-Times ippubblikat evidenza li tindika li Grixxi li huwa tabib tal-familja ipprovda dokumenti mediċi folots lil persuni li ġeneralment kienu ġejjin minn distritti meqjusa bħala Laburisti. Dan sabiex jirċievu ħlas ta' madwar 450 euro fix-xahar f'benefiċċji soċjali, rekit li s-sokta anke fl-2020 taħt it-tmexxija ta' Robert Tabela. It-tnejn net nistaqsa lill-Ministru Owen Bonnici min min-naħa tal-Gvern tal-barka tiegħu sabiex jingħataw dawn il-flus. Bil-Ministru nfex f'attakk partiġjan fuq il-midja tal-Partit Nazzjonalista minflok wieġeb għad-domandi diretti li saruru. Xi ħadd mill-Gvern tal-barka tiegħu biex joħorġu tal-flus, ġifi minnu il-persuna. Dak xi tajt inti u xek. Bil-fors mill-Gvern ħarġu, mhux bil-fors mill-Gvern ħarġu jekk ingħataw f'kontribuzzjoni soċjali. Tniew sejt ħafna affarijiet fuq ħafna persuni. U Bonnici ħassu skomdu jwieġeb għad-domanda dwar min se jġor responsabilità għal dan is-serq ta' miljuni ta' euro minn flus il-poplu Malti wawċi. Huwa responsabbli ta' das-serq ta' flus, Ministru, inti ġed rispondini. Diġà ġi indikat illi saru referenzi lill-Pulizija, hemm proċeduri għaddejjin. Mistoqsim il-ġurnalisti jekk il-Pulizija sejħitlux għall-investigazzjoni peress li ismu kien implikat minn wieħed mill-persuni li xedu taħt ġurament bħala l-Ministru li referihom għal Silvio Grixxi u Bonnici ħassu fastidjat b'din id-domanda f'waqt li baqa' jiġħad l-involviment tiegħu f'dan il-każ. Jiena m'għandix dubju li l-forzi tal-ordni f'pajjiżna, l-Pulizija f'pajjiżna se jkun qed jaqdu x-xogħol tagħhom b'mod tajjeb. Min? Signorina, narġa' ngħidlek li jiena qatt m'għamilt ebda referenza lill-ebda tabib u minnu dan it-tabib biex issir xi ħaġa li hija fraudolenti. Intant Net News taqsaw wkoll lil Owen Bonnici dwar il-lik ta' dokumenti sensittivi minn Kastilja li spiċċaw ħarġu fil-pubbliku fl-aħħar jiem f'każ li bħalu qatt ma rajna qabel. Bil-Ministru l-ewwel jgħid li ma kienx informat b'dan il-lik iżda ftit wara jammetti li qara dwaru f'post fuq il-midja soċjali. Il-mimo li kien ġie likjat jirreferi għal regolamenti l-ġodda tal-liċenzjar tal-kontratturi, regolamenti li kienu fil-possess tal-membri tal-Kabinet. Li naf huwa illi kien hemm post on Facebook illi għamlu kommenti f'dan. Tħossok komdu li xi ħadd minn sħabek ħareġ dal-lik f'laqat li jkunu suppost segreti? Liema post jiena ma nsegwix. Jiena fokat biex inkomplu naħdmu bħala gvern. Dan il-lik ta' dokumenti jkompli jikxef il-qasma li hemm fih dan il-Kabinet ta' Robert Tabela u jikkonferma id-djufija tal-awtorità li għandu il-mexxej Laburista.